L-istudenti ta' bejn it-8 u l-10 snin fil-Kulleġġ Missjonarju ta' San Pawl fir-Rabat Malta ħolqu kanzunetta oriġinali bl-isem ta' Light Up the World li ntużat kemm fil-kunċert tal-Iskola tal-Miliet din is-sena iżda wkoll ġiet interpretata quddiem il-Katedral tal-Imdina. Il-kanzunetta għandha messaġġ ta' mħabba u tama dwar kif bħala umani għandna nkunu d-dawl għal xulxin, mhux biss f'dawn iż-żminijiet ta' festi iżda matul is-sena kollha. U wkoll l-istess spiritu u sens li ħaddan u jgħix il-Kulleġġ Missjonarju ta' San Pawl kif spjegatilna l-allima ta' dawn iż-żgħar Charlene Portelli. Din id-diska partikolari Light Up the World hija toffri messaġġ pożittiv ħafna għal dawn iż-żminijiet ta' festi fejn wieħed ikun forsi ftit waħdu ma' ħafna dbatijiet u ħafna realtajiet differenti u din id-diska toffri messaġġ sabiħ ħafna f'dawn iż-żminijiet partikolari.